Din is-sena l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta qed tiċċelebra l-5 snin mit-twaqqif tagħha bħala parti mill-legat tal-Valletta 2018, is-sena li fiha kienet il-Belt Kulturali Ewropea. Konferenza tal-aħbarijiet li saret u preżenti għalija kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici tħabbru numru ta' attivitajiet li se jsiru mill-istess aġenzija għal kumplament ta' din is-sena. Fost dawn hemm kunċert nhar il-Ħadd 28 ta' April f'Dar il-Mediterran bl-isem L-Anja li ħadd ma jissikket li se jfakkar ix-xogħlijiet tal-awtur Ray Mahoney u l-Valletta Green Festival li mill-10 ta' Mejju se jara Pjazza San George terġa' tinbidel fi ġnien mill-isbaħ għad-gawdija tal-pubbliku. Fit-22 ta' Ġunju se jirritorna għal 5 darba il-Valletta Pageant of the Seas waqt li f'Awwissu se jsir avveniment Opera in the Capital. F'Ottubru se jerġa' jsir il-Valletta Local Food Festival u f'Diċembru il-Belt tilbes il-libsa tal-miliet u ċelebrazzjonijiet popolari tal-lejlet l-ewwel tas-sena fi Pjazza San George. Iċ-Chairman tal-VCA Jason Mikallef dan l-Aġenzija ikburija li għandha rwol kruċjali fir-riġenerazzjoni tal-Belt Valletta. Fl-aħħar 5 snin, il-kapitali ta' pajjiżna rat fost l-aqwa avvenimenti fuq skala nazzjonali u anke internazzjonali li ħloqna u organizzajna permezz tal-ħaddiema tal-Aġenzija u naturalment dan jawgura biex nibqgħu għaddejjin għas-snin li ġejjin ħalli fil-kapitali tagħna fil-Belt Valletta ir-reġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali tibqa' għaddejja fis-seħħ. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Catherine Tabone spjegat kif il-programm kulturali tal-Aġenzija jvarja minn esibizzjonijiet ta' arti, kunċerti ta' daqs kbir u medju u avvenimenti oħrajn għall-familja kollha. L-Aġenzija komplit għaddejja diversi avvenimenti f'din il-Belt Kapitali Maltija u nistgħu ngħidu li komplit tirriġenera soċjalment, ekonomikament u kulturalment lill-Belt Kapitali. Il-Ministru Bonnici sostna li dan il-programm kulturali juri bil-fatti kemm il-Gvern qed jimbotta l-prodott u l-identità Maltija f'kull okkażjoni.